Il-Bank of Valletta kellu jħallas is-somma ta' 26 miljun u 500,000 euro fi ftehim fuq il-kwistjoni tal-Falcon Funds mal-Aġenzija tal-Pensjonijiet Żvediża. Il-kumpanija Falcon Funds li wieħed mid-diretturi tagħha kien l-eks Ministru Nazzjonalista Tonio Fenek kienet kumpanija privata Żvediża li toffri l-pensjoni iżda l-attività tagħha kienet imnawra b'negozjati oħra mal-kumpanija inkarigata mill-immaniġġjar tal-investiment tagħha Temple Asset Management. Il-Brittaniku Anthony Ferrell li kien imexxi din il-kumpanija kien ġie estradit lejn l-Iżvezja biex jaffaċċja akkużi ta' frodi ta' 80 miljun euro fl-iskema Żvediża tal-pensjoni immexxija minn pajjiżna. Dan il-fond kellu 270 miljun euro fit tfaddil għal 22,000 klient. Madankollu investigazzjoni mill-Awtorità tal-Pensjonijiet Żvediża kienet kixfet kif klijenti minn fond separat bdew jiġu trasferiti fil-Falcon Funds b'mod qarrieqi. Dan wassal biex eluf ta' pensjonanti spiċċaw vittmi u nsterqilhom dak kollu li kellhom infaddal f'dan il-fond tal-kumpanija li tagħha l-eks Ministru Nazzjonalista Tonio Fenek kien direttur. Dan hekk kif intilfu l-fuq minn 247 miljun euro. Dan wassal ukoll biex fil-waqt li Ferrell affaċċja akkużi kriminali fl-Iżvezja, l-eks Ministru Nazzjonalista Tonio Fenek flimkien ma' żewġ persuni oħra spiċċa ipprojbit mill-MFSA li jkollu pożizzjonijiet approvati għal sentejn. Il-Bank of Valletta qabel li jħallas 26.5 miljun euro minħabba l-irwol li kellu bħala kustodju tal-kumpanija bl-Aġenzija tal-Pensjonijiet Żvediża tajt li 32 miljun euro ser ikunu qed jintraddu lura lil dawk li kienu qed ifadlu mal-kumpanija Falcon Funds.